it-taqtija tal-abort isa tiżvolġi wkoll fuq żewġ binarji oħrajn, ġeneralment isa għandek l-iskola tal-liberalizmu u skola tal-konservattivi. Nifhem li hemm uħud li huma liberali ħafna bħal pereżempju Peppi huwa probabbli wieħed mill-iktar nies liberali li naf, imma mbagħad fuq l-abort tkun konservattiv, però mod ġenerali, ġeneralment n-nies li jkunu konservattivi, partikolarment meta jkollhom sfumaturi reliġjużi fil-filosofija tagħhom, ikunu iktar ġeneralment kontra l-abort. U allura jisu hemm dik it-taqtija bej il-liberalizmu tarhom anke fuq il-medja soċjali spiex ta' fux il-liberalizmu tiegħek bla. Hemm ukoll din isa l-battalja għaddejja. U fil-fatt żewġ punti nixtieq nagħmel dwar di one li minn fejjed mill-ottika tiegħi il-liberalizmu hemm ċertu affarijiet fih partikolarment fil-liberalizmu modern insa neoliberalizmu għax dak għalija speċa huwa perverżjoni assoluta. Però mbagħad hemm nies li naħseb għandhom intenzjonijiet tajbin ħafna, imma qed jiġru ċertu ideoloġija għax il-liberalizmu hekk jitlob speċa, imma qed jiddivorzjawhom mill-eruq kif kont ħadnet ngħidha int fil-fatt tar-razzjonalità u r-razzjonalità tinforma bix-xjenza eċetera. Allura meta mbagħad tisma' isu l-istess kwartieri jikkampanjaw jadvokaw għall-abort, isek inti tuħu kollox f'pakket wieħed u jkollok isa dell-apprensjoni biex tingaġġa, isek isu il-messaġġier jagħmel differenza ta' kif tilqa il-messaġġ jew le, ma nafx taqbilx ma' di. Ma nafx eżattament jekk fimx dak li qed tipprova tgħid. Ġifieri inti li qed tipprova tgħid hija li jekk min huwa favur l-għażla jew ejja ngħidu qisu hemm familja. U ver hemm familji ta' ħsieb. Għaliex inti ġeneralment min huwa kontra l-abort ikun kontra pereżempju LGBT rights ukoll. Kun favur LGBT rights. Jekk huma kontra l-abort huma kontra, ġifieri konservattivi le qed ngħidu. So għandek huma favur kontra ċertu kontra divorzju wkoll hemm min huwa kontra li il-kontraċettivi nadvokawhom bħala soluzzjoni. Issa qed tivvjaġġa għall-periferija estrema tal-konservattivizmu. Għax ħafna drabi aħna meta niddibattu fuq l-abort niddibattu ma' daw il-tip ta' organizzazzjonijiet. Ġifieri naf Life Network pereżempju huma parti minn organizzazzjoni Ewropea li hija Agenda Europe li daw iridu jreġġu lura żminijiet iktar tradizzjonali u ma kontra pereżempju li LGBT jiżżewġu jaddottaw it-tfal u ma anka kontra meta jitkellmu huma favur l-astinenza pereżempju qabel iż-żwieġ, iktar il-dak morali, ġifieri dawk huma fil-periferiji vera, imma huma le huma dawk il-protagonisti l-aktar voċiferi. L-iktar voċiferi meta nitkellmu fuq l-abort ġifieri min-naħa l-oħra. Ġifieri ovvjament hemm Peppi pereżempju kif semmejt inti huwa differenti u hemm nies oħrajn. Imma ovvjament Peppi mhux konservattiv, laqas tista' tgħid li konservattiv żgur. Il-mistoqsija spiex ta' għamilt specialist qarrija li għandek il-konservattivi u l-liberali u speċa il-ħsib li m'għandux ikollna l-abort u aktar prevalenti mal-konservattivi versus il-liberali just by virtue of their nature. Però forsi kienet naqra ta' kritika fuq il-proġett liberali li jiena tweġġani għax inħossni parti ħafna mill-proġett liberali. Inti iktar isu idej u inti taħseb li morna l-estrem liħor. Li hemm isterja. Li hemm. Imma inti titkellem iktar fuq political correct, dak li ngħidulu political correctness, dak li ngħidulu cancel culture pereżempju. Ideoloġija, cancel culture, primarament li qed timbet minn hawn ideoloġija li mhux ankrata ma' ebda razzjonalità informata minn xjenza l-istorja. Imma l-ideoloġiji minnhom infushom mhumiex ankrati ma' xjenza. Għaliex inti għandek id-differenza bejn teoriji u ideoloġiji. U l-ideoloġiji huma
huma set of beliefs. U fil-fatt kważi dejjem tfal l-ideoloġija. U beliefs minnhom infushom meta huwa twemmin. Issa ovvjament din mhux mhux dejjem mhumiex ibbażati fuq evidenza u xjenza. Ġifieri għandek ideoloġiji bbażati fuq ċertu teoriji u għandek teoriji li għandhom bażi ideoloġika. Imma bħala jekk niseparawhom l-ideoloġija minnha nfisha, it's a set of beliefs li hija prescriptive għal ħajja. Allura mhux m'għandix ġofija li trid tkun li tispjega jew li hija bbażata fuq ix-xjenza jew li tkun razzjonali, ġifieri kultant ma tkunx razzjonali. Issa aħna li rridu li ħafna mill-affarijiet tagħna jiena ikunu bbażati fuq l-evidenza u fuq ix-xjenza. Ġifieri jiena dik nemmen ħafna fiha. Ovvjament. Allura ċettika wkoll fuq hekk li xi ħadd jadotta ideoloġija mingħajr ma jaqsama biċċiet żgħar u dan. Anzi, I think we should move away from daw l-ideoloġiji kbar ukoll. Ġifieri hemmhekk naqblu, ġifieri u naħseb di-xorta ta' isterja ġest sempliċement naħseb qed tagħmel kemm xejn disservizz għal min huwa ħafna iktar. Imma l-isterja trid tifhimha ftit ukoll għax inti. Li nifhem fuq l-isterja ma twassal hemm kien tajjeb. Imma inti qed tgħidilha isterja, ma nafx għal xi qed tirreferi bħala isterja. Le, pereżempju meta jibdew jgħidu nibda nisma' affarijiet tipo l-ġerarkiji huma jinnaf huma social constructs and they're all predicated on power and corruption. And just by virtue of being in a hierarchy or anywhere in a hierarchy, if you're somewhere close to the top, you must be evil. No, man, that's not how this fucking. Għaliex inti mhux daqshekk simplistika l-ħaġa. Mhux hekk hemm. Hija wisq simplistika hekk. Eżatt. Imma jiena li nara fiha din il-ħaġa hija li trid tara wkoll minn fejn hu ġej il-bniedem u trid bħala grupp ukoll kultant. Ġifieri jekk inti għandek grupp li storikament u kulturalment u soċjalment bata ħafna, bata bħala grupp għaliex dejjem kien oppressat, ovvjament li ħajkun hemm ċertu reazzjoni li ħatkun daqsxejn iktar emottiva, ejja ngħidu hekk. Għaliex ovvjament issa qegħdin ngħixu fi żmien fejn daw il-gruppi jistgħu jitkellmu, fejn qabel ma setgħux jitkellmu. Allura issa actually forsi huwa l-mod kif iwasslu l-vuċi tagħhom u għad irridu nsibu bilanċ. Nifhem għalfejn jagħmlu, ġifieri nifhem li bniedem li huwa muġuħ għandu din it-tendenza li jirrispondi b'mod li huwa emotiv iktar mill-razzjonali, però il-problema hi il-konservattivi wkoll, ġifieri jkunu isteriċi u jużaw slipping slope, issa pereżempju jekk jidħol l-abort ħanibdew noqtlu l-anzjani. Ġifieri li ma imkien fid-dinja fej hawn l-abort għal ħafna snin. Ekku. Le, ma ovvjament kien fuq il-liberalizmu għax il-liberalizmu speċa inħadnu jien, speċa d-evoluzzjoni ma toġobniex ħafna. Issa, la darbet għedin fuq il-suġġett tal-liberali tal-konservativi. Il-konservativi li jadvokaw kontra l-abort. Hemm xi ħaġa fli qed jgħidu li tajt isma' hemmhekk għandhom raġun u għandna jekk ħan nimplementaw l-abort or just moving forward as a society. Għandna nagħtu każ għal dawn l-affarijiet li qed jgħidu. Jien iktar milli għandhom raġun, eċetera. Ġifieri jiena nħares daqsxejn iktar lej għax mhux kwestjoni ta' raġun. Minti qed tiġġieled għar-raġun. Jiena qed niġġieled għax ħaġa li tikkonċedi. Eżatt, ġifieri inti fl-aċċess u nemmen li n-nisa m'għandhomx ikunu stigmatizzati u m'għandhomx ikollhom shame u m'għandhomx ikunu kriminalizzati u trattati ta' kriminali. Eżatt, u inti tixtieq li l-istati tik raġun is what I'm saying. U ma tafx int kultant isek tkun qed targumenta ma' xi ħadd u tajt istra dik għandu punt hemmhekk. Mux għax għandu punt, imma nifhem minn fejn ġej, ejja ngħidlek. Nifhem minn fejn ġej. U minn fejn ġej, għax ngħid
mhux neċessarjament ħajjiġri kif qed jgħidu huma jew ma nifhem il-biża'. Pereżempju, il-punt tal-vulnerabilità. Ġifieri li aħna bħala soċjetà għandna dal-valur li dejjem inħarsu lil minnu vulnerabbli. Issa, minna ħata minnu kontra l-abort jaraw li l-embryon u l-fetu għax jaraw bħala persuna huwa l-iktar vulnerabbli. Mela jekk inħares lejha minn dak il-lenti, jiena nifhem. Għaliex jiena niddefendu l-vulnerabbli. Eżatt, għax jiena wkoll persuna li niddefendi l-vulnerabbli. Allura ngħid kieku jiena nemmen li dik hija l-iktar persuna vulnerabbli wkoll ħan niġġieled għaliha. Ukoll l-ewwel bdejt titkellem fuq is-simbolizmu u qed kif l-anzjan jissimbolizza l-istorja, eċetera. Xi simbolizza l-fetu, xi simbolizza l-abort. U din ġifieri xi ħaġa li kombinazzjoni kienet kitbet artiklu fuqha l-antropologa Rachel Scicluna u Malta. U qalet li il-fetu ovvjament għandek l-influenza tal-Knisja Kattolika, allura għandek jirrappreżenta twemmin reliġjuż li aħna nemmnu li tibda mill-konċepiment. Imma għandek valuri oħrajn. Jissimbolizza l-familja, jissimbolizza li tkun mela inti dejjem aħna trabbejna b'dan il-view li tarbija hija barka minn Alla. It-tfal huma barka minn Alla. U li għandna nirreveruhom. Mela dik qed tmur kontra dak it-tip ta' valuri. Allura huma forsi jibżaw li dan ifisser issa li l-familja mhux ħatibqa' importanti li kulħadd Infatti meta tara daw il-kummenti ħafna drabi meta jaħsbu fuq l-abort ma jaħsbux fuq mara miż-żewġa b'żewġ titfal stabbli li ma toffordjax ikollha tarbija oħra li hija il-maġġoranza assoluta tal-każijiet kemm mill-esperjenza din u kemm anke mill-riċerka. Mill-esperjenza tgħidlek għax jiena sejli dal-aħħar sena naħdem b'mod volontarju ma' grupp ma' nies oħrajn fuq dan il-helpline li għandna li jċemplulna n-nies biex intuhom l-informazzjoni. Il-maġġoranza tan-nisa li jċemplu huma nisa tal-familja miż-żewġin bit-tfal, familja tista' tgħid tradizzjonalment kif nifhmuha. Li qed ifittxu biex jagħmlu abort propju għax ma jaffordjawx jew mhumiex qegħdin f'pożizzjoni. Huma jimmaġinaw waħda tiġri ma' dak u mal-ieħor u tritta u sexual promiscuity qed ngħidu l-valuri konservattivi x'inhuma. X'bad tliet fili. One hija l-idea tal-dusija tal-ħajja. Li inti ta' speċa ġeja mir-reliġjon, però jien naħseb li terġa' raġuni oħra li tinforma l-reliġjon għalfej il-reliġjon klassifikat il-ħajja tal-bniedem ta' tar-rank ta' dusija spiex. U naħseb ġeja mill-fatt u again ħan interpella lil Sonja forsi tista' tiggwidana wkoll. Li l-ikbar strateġija sopravivenza tal-bniedem kienet li speċa emanċipatna mis-savana u sirna l-iktar speċi dominanti kienet il-talent tagħna bħala speċi li norganizzaw ruħna li norganizzaw ruħna fi gruppi kbar. U ninteraġixxu b'mod elaborat mela fil-bidu bdejna nkunu 10 tirġiel niġru wara l-mammut u għax organizzajna ruħna sew bestja ta' jinna 20 tunnellata irnexxilna nelbuha. Mbagħad gradwajna għal jinnaf ninaqdu fi 3 miljun ruħ ikollna għandna l-Star Spangled Banner, bandiera Amerikana u b'konsegwenza issa sirna l-Amerika. U dak il-volum ta' nies u s-sofistikazzjoni li dawk il-volum ta' nies interaġixxu jiżgura id-dominanza tagħna fuq kollox mill-fauna, l-flora, t-topografija. Issa, il-fatt li dik hija l-aqwa arma tagħna dik tiddependi fuq il-prokreazzjoni. Allura naħseb hemm x'imkien fil-ġenetika tagħna li tħares lej il-ħajja bħala xi ħaġa qaddisa għax letteralment
hija tiżgura il-ġejjieni tagħna li let we are safe. Apparti li ovvjament hemm l-element li ieħor li imma kieku di tkun universali, allura Malta biss. Le, naħseb li ir-reluttanza naħseb li biżmien naħseb ir-reluttanza dejjem kienet hemm, ġifieri ħadd ma toġbu li jiena ma nistax nimmaġna. Le, ma jekk aħna bbinawha mal-abort, speċi ta' dal-istint, eċċetra li qed tgħid inti u dal-mod. X'informa lill-Kattoliċi. Ġifieri it-twemmin Kattoliku lil ħajja qaddisa. It-twemmin Kattoliku lil ħajja tibda mill-konċepiment mhuwiex antik daqshekk laqqas, ġifieri mhux mill-bidu, ġifieri forma fi żmienijiet medjevali, ġifieri ma kienitx xudi tal-abort ġol kien ġifieri fi żmien Kristu sa jiena m'nix teologa eċetera. Imma kien hemm żmien fejn kien hemm diskussjonijiet fuq il-valur tal-ħajja qabel aw tal-fetu u kien fi żmien Middle Ages, ġifiri 15, 16 century. Jien m'iniex ngħid li ma niżviluppawx il-fakultà razzjonali li xi wħud minn jiżviluppaw il-fakultà razzjonali u dik il-knee-jerk reaction evoluzzjonarja speċjalment nittraxxenduha. Però naħseb li l-ideoloġija li tajt l-konservativi li isma' il-ħajja hija sagra, anka naħseb ġejja xi dewja evoluzzjonarja minn daw. Issa il-problema li din kienet vera żmien ilu li aħna għandna bżonn dal-volumi tan-nies. Illum il-ġurnata min jgħidlek men qegħdin 7 biljuni, qegħdin iżejjed u tipo possibly it's counterproductive li qed ikollna iktar babies. Ovvjament mhux. Infatti dak David Attenborough f'dak id-dokumentarju qal li l-unika mod kif nistgħu nreġġgħu lura il-fatt li l-species tagħna ħadd tispiċċa hija billi nedukaw speċjalment fuq in-nisa, tkellem fuq gender equality biex ma jkollni speċjalment f'pajjiż fejn għadhom ikollhom ħafna tfal ma jkollniex daqshekk tfal biex naqsu għall-popolazzjoni għax m'għandniex riżorsi biżejjed jekk ħad tibqa' tiżdied.